Il-ħadd li ġej se tittella l-attività Ġenna ta' Ġonna fil-lokalità tal-Florjana, attività li issa daħlet fid-9 edizzjoni tagħha. Tkellimna mal-Minority Leader tal-lokal James Aaron Ellul illi tagħna aktar dettalji dwar din l-attività. Ġenna ta' Ġonna tas-sew lokalità tal-Florjana, tul l-attività se jkun hemm ma' 30 attività organizzata mhux biss mill-entitajiet Furjaniżi, iżda wkoll minn korpi oħra li ġejjin fil-lokalità tagħna jagħtu ċertu informazzjoni u kif ukoll joħolqu atmosfera mill-isbaħ. L-attivitajiet forsi l-iktar li nies jikkonkorru għalihom huwa ċ-ċentru tal-Florjana quddiem il-Knisja fejn se jkun hemm attività kontinwa, se jkun hemm reċti, se jkun hemm anke suq li jbieħ numru ta' prodotti li huma tajbin għas-saħħa, però naħseb l-iktar attività li ħafna minn nies dejjem jattendu għaliha hija l-istazzjon tal-ferrovija ta' taħt l-art. Stazzjon li huwa uniku għax huwa l-uniku wieħed pajjiżna li huwa taħt l-art ismu miegħu. Fost oħrajn il-Kunsillier Nazzjonalista saħaq li din hija attività għall-familja kollha u se jkun hemm attrazzjonijiet għal kulħadd. Intant huwa sostna lill kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fil-lokal u flimkien ma' Ġustin Palmier qed jappellaw biex l-istazzjon tal-ferrovija ta' taħt l-art jiġi restawrat u jingħata l-attenzjoni kollha meħtieġa. L-appell tagħna bħala Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista tiegħi u kif ukoll da Ġustin Palmier huwa li dan l-istazzjon tal-ferrovija jingħata l-attenzjoni meħtieġa jgħid fi stat ta' abbandun u nappellaw l-awtoritajiet konċernati kollha kemm huma biex jagħtu ftit attenzjoni lil dan l-istazzjon uniku. Din il-pressjoni kienet ġa bdiet mill-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista fis-snin li għaddew, inaqadna wkoll bħala Kunsill Lokali fejn għamilna pressjoni konġunta, però issa wasal iż-żmien li dan l-istazzjon jiġi restawrat, jingħata l-attenzjoni meħtieġa biex wara kollox mhux biss jitgawda mit-turisti iżda jitgawda minn l-Maltin. Dan l-appell kien sar l-ewwel mill-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista xi snin ilu u qed jerġa' isir issa. Appell li sar ukoll minn The Malta Railway Foundation.